Matul is-summit tal-Ekoskola li ġie organizzat it-tnejn filgħodu, aktar minn 130 student attendew l-inizjattiva li ġiet organizzata mill-Awtorità għall-Azzjoni Klimatika u Nature Trust Malta. L-istudenti li pparteċipaw kienu ġejjin minn naħat ta' skejjel differenti u matul l-attività nataw spazju biex jgħidu l-idejat tagħhom dwar il-futur, b'enfasi fuq l-ambjent u l-azzjoni klimatika. Issa bl-idejat tagħhom l-Awtorità għall-Azzjoni Klimatika se tippubblika ktieb propju biħsibijiet li mexxew il qudiem it-tfal. L-Awtorità qalet li l-pubblikazzjoni mhux biss għandha l-iskop li sservi bħala għodda edukattiva, iżda sservi wkoll ta' messaġġar li meta wieħed ikun determinat jista' jasal biex ibiddel l-affarijiet għall-aħjar. Dan il-ktieb eventwalment se jitqassam fl-iskejjel, filwaqt li rakkomandazzjonijiet imresqa mill-istudenti ser ikunu wkoll diskussi f'mozzjoni f'Parlament waqt 19 seduta tal-Ekoskola Parlament li Nature Trust Malta torganizza kull sena.